Kulħadd jgħid warajja sa stess. Halleluja, glorja lil mulej qaddis. Kulħadd jgħid il-Bibja aqbad warajja. Jo aqbad il-Bibja u jgħid warajja. Halleluja, kulħadd jgħid il-kelma warajja. Misa qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi mulej li qed tintini dan il-privileġġ biex nirċievi mit-teżori, mill-rikkezzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Niddikjara li jien għandi dak kollu l-Bibja tgħid li jien għandi jiena kapaċi, għal dak kollu l-Bibja tgħid li inkapaċi, u jien dak kollu li din il-Bibja tgħid li jien. Lesni għal-kelma tiegħek u għattu għat iktar, ma nerġa' nkun l-istess iktar, f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Għal-glorja tiegħek misir. Amen. Halleluja. Poġġu bil-qiegħda. Ħanejdilkom illum ħatkellem fuq in-nisa, speċjalment ommijiet. Halleluja. Però ħanejdilkom storja. Darba kien hemm koppja mara u raġel miż-żewġien, u darba minnhom il-mara fil-but sabitlu karta u numru ħdejh. Mary Lou. U di qablet it-taġen u kif sabet il-raġel għalien għattat u taqqata taġen fuq rasu. Alla dan għalfej għamilk li jek. Għalklu x'man għamillek xek. Għalklu dik Mary Lou minni u b'numru taħta. Alla le qalbi u tuqgħodx ħabber rasek. Alla dak huwa numru ta' żiemel ta' tiġrija jismu Mary Lou. U dik għaklu, sorry, sebtek, msamma, u tgħaddi xi ġimgħa oħra, tiġi b'taġen ħafna ikbar, u terġa' tagħtih daqqa oħra f'rasu. Għalklu Alla, issa għalfejn tajtni daqqa ta' taġen. Għalklu għax iż-żiemel ċempillek illum. Halleluja. Halleluja. Għal dawk in-nisa li għaddu minn xi esperjenza bħal di, hemm taġnijiet li għandhom materjali ibes, ngħidilkom li wieħed jien. Minn dawk li għandhom iħoħxon ħafna. Tal-waterless. Illum hija Mother's Day u qed nitkellmu fuq in-nisa ommijiet. Però naf li hawn nisa ovvjament li mhumiex ommijiet, però ħa nitkellem nemmen jiena apparti li hemm nisa ommijiet naturali, inti wkoll tista' tkun om spiritwali. U om spiritwali nista' ngħidilkom kważi kull mara tista' tkun. Ovvjament, number 1, tkun fil-mulej, u number 2, tkun dik intip ta' mara li sew fl-ewwel Timotju kapitlu 6 u ftit jew kapitlu 2 jitkellmu fuqhom li n-nisa tal-Knisja għandhom in-nisa maturi jaġixxu ta' ommijiet maturi, nisa maturi biex jalmu u jieħdu taħt ġwien ħajhom nisa li jkunu għadhom żgħażagħ fil-fidi u jieħdu ħsiebhom biex iqawwhom fil-fidi. Nirringrazzja l-mulej li hawn minnkom dak it-tip ta' nisa sew nisa li huma ommijiet naturali diġà u anka nisa li mhumiex ommijiet naturali imma intom ommijiet spiritwali. U llum qed niċċelebraw din il-ġurnata tal-Mother's Day għalikom. U nixtieq minn qalbi għallum, illum speċjalment nixtieq ngħid l-ommijiet kollha hawnhekk iqumu bil-wifqa, kulħadd l-ommijiet kollha qumu bil-wifqa, mothers all stand please. Halleluja. U għajna tuhom ċabċipa kbira. Halleluja. U grazzi lil-mulejja għalikom. Grazzi Ġesu. Ħamorru fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 3. Il-lejla, nħeġġitkom please, ħadd minnkom ma jitlaq, speċjalment intom l-ommijiet, għax nixtieq nagħmel xi żewġ tipi ta' talb differenti magħkom. U għax nafu wkoll li hawn xi nies minnkom li għabli l-esperjenza tiegħek ma' ommok mhijiex waħda sabiħa.
U forsi illum tkun waħda minn dawk in-nies inti jew li tajt l-esperjenza tiegħi mommi ma tantx tajba. U forsi għadek id-ġor konsegwenzi ta' uġieħ f'qalbek minħabba li forsi ommok ma kienitx hemm, jew ommok abbużatek bil-siena, jew inkella ommok abbandonatek, jew inkella kienet istess is-sors tal-iskandlu fil-ħajja tiegħek. U sfortunatament daw l-affarijiet jeżistu, imma il-mulej għandu kelma ta' inkoraġġiment għalik ukoll. Halleluja. Fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 3, ħammorru wkoll minn hawn ftit ieħor fil-ktib tal-Proverbji u ħanitkellmu wkoll illum naqra daqsxejn fuq Marija Sidna Ġesu Kristu. Ġenesi 3, vers 20. Grazzi mulej. U Adam semma lil martu Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Eva kienet mhux biss kienet mara, imma kienet U l-Bibja tgħidlek għax kienet dik li tagħti il-ħajja. Il-mara Alla krea biex tagħti il-ħajja sew fiżikament u sew spiritualment. L-om fid-dinja, jekk inti dillum waqt li kont naħseb u għad nimmedita, hemm ħafna x'nistgħu ngħidu ovvjament, imma nemmen li l-ommijiet jiddeterminaw ħafna il-futur tagħna. Għax nemmen li l-ommijiet huma dawk li fidejhom iżommu il-futur ta' pajjiżhom u tal-ġenerazzjoni tagħhom. Darba waħda Abraham Lincoln qal, li kien President tal-Amerika, qal l-idej li ibennu it-tarbija u hija dik li tirrulja d-dinja. Bl-Ingliż għalhekk, the hand that rocks the cradle is the one who rules the world. Għax kull mara ħanitkellem illum pereżempju fuq ommi. Illum nisa ngħidilkom li ħafna fija li taraw fija huma prinċipji, huma morali li jiena rajt f'ommi. Waqt li la ommi ma tista' tirreplejsja lil missieri u laqqas il-missieri ma jista' qatt jirreplejsja lil ommi, però ommi kienet l-iktar waħda li influenzatni spiritwali. Erħilu li dak iż-żmien konna nitolbu il-San Ġuda tad-dew tal-impossibbli. Il-San Giuseppe, il-Santa Teresa, il-Santa Marija, u peress li Marija ħatta xin kena t-nej id-dottrina u tal-lunsetta konna tolbu t-nej, għax konna nasbu li huma differenti. Sawa, ħalli ma nġelduhomx, imma konna nitolbu elenku ta' qaddisin, imma kienet ommi u konna nitolbu l-bambin. U ommi kienet dik li influenzatni l-iktar spiritualment. Missieri, influenza li f'ħafna erjas oħrajn, kienu ħobbu l-mulej, imma kienet ommi u din ħobb ngħidha li kull filgħaxija kienet tiġi kellha l-ktieb tagħha tal-qaddisin. Tiftaħ talba wara talba u noqogħdu ngħidu t-talb tal-qaddisin. U niftakar ħafna xi waħda minnhom kienet partikolari biex nitolbu għal irwieħ tal-purgatorju u kienet stampa verament tal-biża li baqgħet impridjata fuq moħħi. Sewwa ruxmata nies qed iwersqu minn ġewwa l-infern. Sewwa u xi ħadd qed itellagħhom mill-infern wieħed jaħasra u inti stenna kompli insenna baqlek oħra. Sewwa imma konna ngħidu għax imma ommi kienet dik li kull filgħaxija kienet tiġi ħdejja tiftaħ dan il-ktieb li għalina kien dak iż-żmien kienet il-Bibja, ovvjament ma kienx il-Bibja, infatti ħafna mit-talb tiegħu kien far away mill-Bibja. Imma l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn l-ispiritwalità żrata fija ommi. U minn dak li kienet taf ommi tatni. Halleluja. Grazzi Ġesu. U imnalla li ommi welditni fiżikament għax imbagħad wara kemm? Wara 25 sena t-tarbija tagħha kien li welli dalila spiritualment.
I welditni fizikament u jiena weldita spiritualment. Għax imbagħad ommi saret ta' Kristu. Kienet ħobbu l-Kristu qabel, imma bħalma tnejdilkom minħabba ħafna ignoranza li jiena u inti tlajna f'dan il-pajjiż nitolbu l-razza u r-radika kollha ta' Ġesu Kristu. Sewwa il-Ġesu kont inħobbu, imma ħafna ovvjament kont nafu bħala biss il-bambin. Sewwa u għalhekk kelli bżonn lajnu ta' sew ġewda teddew dak impossibbli għax l-affarijiet l-oħra għal Ġesu kienu kbar wisq. San Ġuda teddew, dak li jgħidulu tal-impossibbli. Għax ċertu affarijiet Ġesu kien jgħidlu this is too hard Ġuda, aħjar tagħmel int. Sewwa. Allura miskin San Ġuda teddew kien iktar b'saħħtu, iktar muskulat, kien jgħinu naqra lill-bambin. Ma dik hija r-realtà li tlajna fiha. Almenu it-tajjeb tiegħu hija li konna konxi tal-Alla, konna konxi tal-ispiritualità. Alla qalb tagħna mnalla ma raħin nismoħna x'kanna kaboċċa u karawetta, karaboċċa tiġi karawetta u kaboċċa. Tara għadni kif inventajt kelma ġdida jiena. Karawetta u kaboċċa, karaboċċa. Naħseb qiegħed taħt l-ispirtu bħalissa. Għal dawk li huma l-lingwisti għal-lingwa Maltija niżluha din li jmiss issa karaboċċa. Karawetta u kaboċċa. Halleluja. Anyway, il-mummies, il-mothers, l-omijiet huma dawk il-links ta' kull familja. L-om hija l-link. L-om hija il-link bej ġenerazzjoni oħra. That's amazing, really. Ma ta' għad naħseb għax l-om hija l-link tal-ġenerazzjoni ta' qabela u tal-ġenerazzjoni jmiss, il-link hija l-om. L-om hija s-sors tal-mħajja. Però ħankellimkom daqsxejn ta' ommijiet. Mhux biss tħallu l-ħajja biss toħroġ mill-ġuf, make sure intom ommijiet li l-ħajja toħroġ ukoll mill-fom. Għax ħafna ommijiet jagħtu l-ħajja mill-ġuf imma mill-fom qed joqtlu l-ulidhom. L-ommijiet huma dawk li qed jiktbu l-istorja. Infatti, ħanna li malajr fit-tieni Timotju kapitlu 1. You are the ones writing history. Għal darboħra, jekk inti tajt li pastor jiena m'għandix tfal. Start writing history by helping younger women than you to be women of God. Jekk inti m'għandekx ulied, apparti anke jekk għandek tista' tagħmlu dan, imma jekk m'għandekx, Alla jsejjaħlek om spirituali, jekk inti kun kapaċi tgħin nisa jimmaturaw spiritualment. It-tieni Timotju kapitlu 1, vers 5. Kemm minnkom għamiltu l-kors In Search of Timothy? Timotju kien mamul. He was made at Timothy. Aħna tellimna fil-kors ta' In Search of Timothy li Timotju kellu qalbu għal-mulej, kellu qalbu li ma jfittix dak li huwa tiegħu, kellu qalbu ma' Pawlu bħala missieru obdieħ, rispettaħ. Però Timotju kien mamul. It was his mother and his grandmother who made him a Timothy. Kienet ommu, om tajba, om talla, li produced in him a Timothy. Mux għed nitkellem fuq l-isem, għed nitkellem it-tip ta' persuna li Alla jitaxxa bih. Li inti tista' tipproduċi ulied Timotis. Jekk hija tfajla Timotina,
Timotina. Halleluja. Ismaw xejt Pawlu fuq Timotju, lil Timotju. Vers ħafna, vers 5. Skużawni. Niftakar fil-fidi vera tiegħek, fidi li l-ewwel kienet manantek Lloyd, u mbagħad ma' ommok Ewniki. Kemm hawn minnkom hawn Ewniki jew Lloyds? Aħwa Alla tifittex mhux il-Timotju biss illum, qed tifittex l-Ewniki, il-Lloyds, nisa li jafu u kapaċi jagħmlu sagrifiċi. Aħna kulħadd jagħmel sagrifiċi u naf li inti biex trabbi tfal tagħmel ħafna sagrifiċi. Però mhux kull min huwa om ta' suċċess. Not every mother is automatically a successful mother. Jekk żbaljajt, jekk forsi ma rajtx frott tajjeb fuq liedek fil-familja tiegħek, għad baqalek iż-żmien li tindem għax il-imdiema hija għal kulħadd. Il-ċans li jinbidel u jiġi trasformat hemmhekk qiegħed għal kulħadd. Imma mhux għax inti li tagħti wilt illum il-ġurnata tafu x'dinja ngħixu fih. Li hawn nisa joħorġu pregnant għax ovvjament mhux qed jippjanaw isiru mami. Sewwa mhux kull min jagħti wilt huwa awtomatikament mami kif jixtieq Alla, kif tixtieq Alla. Issa, jekk inti waħda minn dawk li ommijiet u rabbejt tifla li mhuwiex fi żwieġ jew ġi barra miż-żwieġ, xorta l-mulej għandu pjana l-ħajtek u għallu li dak li inti ġib fid-dinja. Sewwa biex ma taqtax qalbek, imma llum tista' tagħżel li inti tkun Ewniki bħal Timotju jew Eunice. Bil-Malti aħna ma nsemmu l-ħadd Ewniki, nsejħula Eunice. Ma bil-Malti tgħidilha Ewniki. Jew Lloyd. X'għamlu daw f'Timotju biex Pawlu tant ifaħħar il-Timotju? X'għamlu fih? Daw in-nisa ommijiet. X'għamlu fih? Għalmuh il-biża tal-Alla, għalmuh lil Timotju l-kelma tal-mulej. Illum jiena, il-biraħ il-mara tiegħi, il-biraħ jew il-biraħ l-ula. Ġoseja għalli għattajt, once Mikajas kien iskola. Għalli Ġoseja għalli għattajt ħim għal-mama nitolbu. Praise God. Illum konna il-biraħ konna nitolbu fl-imkien. Jiena u tfal, illum per eżempju, il-mara kellha xi xogħol fil-għodu x'tagħmel u jiena għattajt madwar kletzjat ma' tfal. Nitolbu, nifaħru l-mulej, rajna sidrot. By the way, tfal tiegħi jħobbu jaraw ħafna sidrot. Rajna sidrot. U rajna wkoll Superbook. Imma l-bieraħ il-Ġosaja u l-Mikajas flimkien għedtilhom ejjew ħa nitolbu. Fil-għaxija bdejna nitolbu, fatt il-bieraħ fil-għaxija. U Ġosaja kif ħad nitolbu għamelek kara, fetaħ idej. U jiena għed xi ħaġa qabel ma tlabt. Ile għed nitlob u babda waħda jiena għed xi ħaġa li m'għandix xaqsam xejn. Għamel jek, għalli be serious when we pray. Ġosaja. Jiena ngħidilhom intom tidu talmu l-Bibja, llum rajna żewġ salmi flimkien, 32 u 23, il-kontra, il-maqlubi. 23 u 30, rajna flimkien. U issa tnallimhom jimmemorizzaw il-kelma. Il-bieraħ jimmemorizzaw Ephesians kapitlu 6 vers 2. Għaliex, xi darba jiena minix ħankun hemm. Il-kelma li jiena qed niżralhom f'qalbhom u l-ommhom Marti dik tibqa' magħhom għal dejjem sal-eternità. Jiena tinkun Marti bħala omm qed tkun Eunice u qed nipproduċu bil-grazzja talla Timotji. Naf li ħajfaċċaw iċ-challenges fil-ħajja, ħajsibu min jipprova jiżżufjatta bihom,
ħajsibu min ħajprova jaqtalhom qalbhom, ħajsibu distrazzjonijiet. Imma fisem Ġesu Kristu jelbu dat kollu għax sewjin bħala missierhom u bħala ommhom illum li titkellmu fuq il-Mother's Day qed ninstillaw fihom il-kelma dak li ma jittieħed qatt minn għandhom. Ommijiet, għattaw ħin ma' walitkom. Ommijiet, tibżawx tgħidulhom il-verità. Għalmuhom il-verità. Illum jiena u tfal għadna naraw ukoll għamilna xi sija naraw The River Christian Channel. Għax għadna naraw fuq The River kien hemm verament dokumentarju verament sabiħ fuq ix-xjenza ta' kif itiru la safar. Lussu kien sabiħ. Infatti għal dawk li ma smajtunix ngħidilkom, iċ-channel tagħna mill-bidu ta' Jannar sal-lum kellu madwar 4 miljuni viżitaturi jew jaraw il-programmi 4 miljuni madwar id-dinja. Jiġifieri il-mulej qed jaħdem aħwa. Imma qed ngħidilkom da kif intom eżis nisa speċjali. Ovvjament ħafna minn dawn l-affarijiet jistgħu jagħtwawhom ukoll irġiel, imma inti tista' tagħti wilt imma jirrekjedi minnek sagrifiċċju u deċiżjoni biex inti tkun verament għaw ommijiet. Issa, mhux dejjem it-tort tal-omm ħalli nagħmluha ċara. Imma għaw ommijiet li sfortunatament ipproduċu kriminali. Mhux kull minnu kriminal bil-fors kellu ommu hekk. U għaw min anka kellu ommu kriminali u ibnu jew bintu saret qaddisa. Imma kemm tkun ħafna iktar faċli meta l-om qed twitti triq għall-ulieda għalhekk inti xi trid tara intom il-ulidkom tridu tarawhom ikollhom suċċess. Ikunu il-mexxejja ta' pajjiżna għadha podada, ikunu nies li vera tal-Alla mberkin. Ara lilek innifsek fil-bera għax ibnek u bintek lilek ħajmitaw. Ħanilkom aħwa, 99% tal-affarijiet li jiena tallimt fl-iskola insejtu. Il-biċċa kbira li għalmitni ommi ma ninsih qatt. L-ommijiet għandhom potenzjal u għandhom potenza qawwija f'idejhom aħwa. Kbira. Ma tallimx inħobb il-Alla minn ġol knisja. Jien ma tallimx inħobb il-Alla mis-seminarju jew mill-Bible College, jew mill-Quddis, jew mill-pellegrinaġġi. Jiena tallimt inħobb il-Alla minn ħdej ommi id-dar. Morra fi ktib ta' Ġwanni 2. Ħanaqraw fuq Marija llum. Kalla jrid għadha pedada. Hopefully soon nagħmilkom lezzjoni fuq Marija. Ħafna min nies jaħsbu li aħna ma nemnux f'Marija. Far from it. Number 1, speċjalment bħal sfortunatament dawk li intkom ġodda, il-Marija li hemm fil-Bibja hija differenti ħafna mill-Marija li ħafna jgħidu la Madonna li tallimna fuq tradizzjoni. Imma llum fil-Mother's Day ħan inkoraġġilkom lilkom ommijiet u dawk kollha li tisegwu fuq il-YouTube kif jiena u inti, speċjalment inti mara, għax ovvjament anke jiena bħala raġel nista' tallem Marija, imma kif inti bħala mara tista' tkun imbirka bħal Marija. Number 1, ovvjament, għandkom il-barka automatika għax intkom aċċettajtu l-Kristu bħal Marija. Mejja naraw fi Ġwanni 2. Il-famuż kapitlu ta' t-tiġ ta' Kana. Ħanaqralkom, imbagħad fit-tielet jum sar tiġ vers 1 f'Kana tal-Galilea. U Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tiġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed imbit.
U Ġesu għalila, skużawni, ma kienx fadda Ġesu għal-klu. Ma għandhomx iktar imbit, jew ma faddilhomx imbit. U Ġesu għalila, xem bejni u bejnek mara, f'parantesi, mux b'insult, ma ċaġa interessanti, Ġesu l-lommu għatma għalla ma darba. Il-Alla dejjem jgħidlu paw missir. We'll talk this about later. Ma mux dan huwa l-kuntest, mux dan huwa l-messaġġ tal-lum. Għaliex hemm differenza bejjina u nħobb u nonona u nirrispetta lil Marija u nużab bħala l-eżempju tal-fidi tiegħi. Dik waħda, nagħmilha u għandna nagħmluha. U hemm differenza bħal ma tallimna fil-paganizmu li tispiċċa tadura u toqgħod qima u titloba. Dawk fil-Bibja ma jsirux. Imma li tħobba, li tonora u li għad ħares liha bħala l-eżempju tal-fidi tiegħek ngħidlek go ahead għax hemm ħafna x'itgħallem fom Sidna Ġesu Kristu Marija. Amen. Halleluja. U Ġesu għalila xem bejni u bejnek mara. Is-sija tiegħi għada ma waslitx. Kemm minnkom temnu li Marija kellha l-fidi, kienet mara ta' fidi. U hekk il-Bibja tajt, infatti fi ktib ta' Luqa kapitlu malajr morru hemmhekk malajr Luqa wieħed. Luqa wieħed. Vers Luke 1, vers 45. Għaliex Marija hija imbirka. Ħanilkom aħwa. Meta fit-tradizzjoni kienu jgħidu għax Alla għażel Marija vera għażilha, imma kienu dejjem jgħalmuna li għażel Marija x'Marija kienet speċjali. Il-Marija kienet mara tal-Alla. Kienet tħobb l-Alla. Kienet midħla mal-kelma tal-Alla sew. Kienet mara ta' talb. Mara li tmur fit-tempju tal-mulej. Però għażilha Alla, hemm raġuni għaliex għażilha. Għax dak li Alla emnitu. U bdiet. Inti lilek Alla għaliex għażlek? Għaliex ma żelx il-kuġinuk, il-ħuk, imma int qiegħed hawn illum? Għaliex Alla qed juża lilek u mhux qed juża lil ħuk li trabbejtu fl-istess dar? Alla ma jħobbux il-dak. Alla ma jħobbix il-loħtok. Jien għandi ħuti, għandi kuġini li tlab magħhom, u kont nitlab magħhom, trabbejna flimkien. Għaliex mhumiex jew mat jqajmu lil-mulej? Għaliex mhumiex jew mat jaraw il-mirakli u nies inħallsu? Għaliex? Għax bħalma bħali semaw il-Vanġelu, bħalma Marija semaw il-Vanġelu, bħalma Giuseppe sema l-Vanġelu, jiena differenza, emmint. Huma daħku, iż-żufjetta, u u memnux. Ara xejn il-kelma. Luqa vers 45. Iżda ħinja dik li emnet imbirka, blessed is she who believed. Li seħ kull ma bat jajdila il-mulej. Ommijiet, bħal Marija endi tista' tkun imbirka. U tkun imbirka fost in-nisa. Din punt importanti. Il-Bibja għax jgħidu aħna konna nitalmu għax Marija hija imbirka fost in-nisa. Ekku. Ma taf li anke inti imbirka fost in-nisa? Mara li temmen? Il-Bibja tgħidlek li Ġesu huwa imbirek fuq kull isem. Marija imbirka fost. Mela ġifieri, Ġesu imbirek b'tali mod li huwa fuq kulħadd, m'hemmx ieħor bħalu. Marija imbirka b'tali mod li kull min jemmen bħala jkun imbirek. Halleluja. Ġifieri Marija jiena u int, u speċjalment intom l-ommijiet illum, bħala laqgħet is-sejħa tal-Alla biex tkun il-Messija fin-natural, ovvjament. Fin-natural tkun Alla, fin-natural. Ġifieri hi mhux ħatati wild lill-Ispirtu tal-Alla, ħatati wild il-ġisem li fih Alla kien ħajġi joqgħod. Sewwa, hi
imbirka u mażula u l-Bibja tgħidlek li marret evangelizza magħhom, kienet imliet bl-Ispiritu Santu bħalhom, tkellmet bil-lingwi bħalhom. Kemm hemm x'tistgħu titgħalmu minn Marija? Mara ta' talb, mara mimlija bl-Ispiritu Santu, mara titkellem bil-lingwi. Kull rispett. La kienet kattolka. U laqqas kienet battista. Żgur kienet pentekostali. Għax kienet mimlija bl-Ispiritu Santu. Kienet temmen fil-mirakli, kienet temmen fil-fejqan, kienet temmen fil-ħalisin u kienet temmen tmur t-evangelizza u tara l-qawwa talla. U titkellem bl-isna. Amen. Ġifieri, ara kemm hemm x'nitalmu minn din l-om mażiża ta' Sidna Ġesu Kristu li jiena tibboderjani ħafna u għandha tibboderja l-kull min huwa ġenwin talla, meta nisma' suppost nsara tal-isem biss jidaw biha. Sewwa? Imma ħankomplu, ara xi tajt, mela di Marija kienet imbirka għax hemmnet. Ommijiet ta' River of Love, ommijiet li intom qed taraw dal-messaġġ fuq YouTube. Int bħal Marija tista' tkun imbirka. Imbirka fost nisa oħra madwarek, għax inti tkun emment il-Vanġelu, għalejlek int imbirka fost nisa oħrajn. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ħankomplu Ġwanni 2. Ġwanni 2. Vers 6. Issa kien hemm siġġarar tal-ħaġar, imqiegħda hemm qarriet tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tasa xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal il-qaddejja imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xfar, sax-xifer. Imbagħad qalilhom issa ħudu minnu u mewluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda u huma marru jagħmluhulu, jagħtuhulu skużawni, u dak l-ilma mibdul f'imbejt u billi ma kienx jaf minn ġej, għalhekk għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu kulħadd li nbid it-tajjeb iservi. L-ewwel meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun anqas tajjeb imma int li nbid it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu bih wera li l-glorja tiegħu u d-disċipli tiegħu emnu fih. Ħanedkom żewġ punti u nitolbu. Number 1, xi ħaġa interessanti, Marija kienet waħda mid-disċipli ta' Ġesu Kristu. Ġifieri di mhux qagħda id-dar toqgħod tnaddaf il-banju u l-forn. Imma kienet timxi wara Ġesu. Bħal kulhom tajba, x'tagħmel kulhom tajba? Timxi wara ulieda tissapportja lill-ulieda. Tieħu pjaċir tara lill-ulieda jimirħu, jimmaturaw, ikollhom suċċess fil-karriera tagħhom, fis-sejħa tagħhom, halleluja. L-om tajba bħal Marija tifraħ tara l-bina jew il-binta tikber fis-sejħa tagħha. Avolja anka meta insultaw il-Ġesu, Marija kienet hemm. Min jaf kemm ovvjament qalba weġed. Bħal kull qalb oħra ta' kull om. Infatti jiena ommi ddaħħaqni xi kultant. Għar-raġuni għax meta jagħmlu xi ħaġa fuqi, sewwa meta xi ħadd jaqla xi ħaġa fuq it-televiżjoni, tgħid li għandi bdiet naqbad bożuka mmur nisparalhom kollha kemm huma. Bħala om hekk tħoss. U ħanejt xi ħaġa għal dawk l-atturi fuq it-television u jalla taslilkom din il-messaġġ. Għal dawk kollha li intom atturi fuq televiżjoni jew producers ta' televiżjoni jew ta' plays li huma mimlijin pastażati u twaqqgħu ċajt personalitajiet Maltin. Anka li tippruvaw. Però ħanejdikom xi ħaġa. Li kieku jiena missier u nara li l-ibni jagħmel hekk inwaqfu. Dawk li jagħmlu l-pastażati fuq it-televiżjoni ma nafx kif qed iġelu lil ommhom iħossuha. Di ommok qed tuħu pjaċir meta inti toqgħod tgħid ħafna ċaj doppju sens, tiżżuffjetta b'affarijiet tal-ommok qed tuħu pjaċir.
Għax, wis probably, jew qed tinkwita li xmata inkwit l-ommok. Jew nkella ommok hija minnek. U hija riflessjoni inti tagħmel għax inti riflessjoni ta' ommok. Għax qed ġib diżunur l-ommok u qed iġib diżunur il-missierek. U jekk forsi inti m'għandekx missierek, jew ommok u meta ommok. Nispera li mhux ommok qed tuħu pjaċir dawn l-affarijiet. Għax jiena kieku ommi tara qed niżżuffjat ta' bnies, anke jekk forsi mhux bil-fors naqbel magħhom, naħseb biex ħadu pjaċir. Għax hija tal-affarijiet tagħha. Għax taf li min jagħmel dawn l-affarijiet, mhux tal qed jagħmel ħażin, imma lilu nnifsu qed iġib ħażin. U imma ommi ġejja għaddejja fidri, għandek ibben int. Ara kif qed iġġellu jħossa omkom intom moħħkom biex twaqqgħu ċajt lin-nies talla u affarijiet talla fuq televiżjoni. U sibu xi xwieġ li jmorru jaraw il-plejs tagħkom għax għandhom tant ħajthom vojta jimlew naqab tagħkom. Bil-vojt tagħkom. Povri. U povra jekk ommok qed tinkwita meta darada. U povra doppju jekk ma tinkwitax għax quddiem Alla mhux qiegħda tajba żgur. Ġenituri, jekk taraw il-lomkom u il-ulidkom jinsultaw il-ġaħat waqfuhom, jekk taraw il-ulidkom jibbullijaw il-ġaħat waqfuhom. Imma Marija bħalma ommi sakemm iżżewweġt u tlaqt mid-dar, kull fejn kont immur tiġri warajja. Bis-serjetà. Tiġri warajja, ommi u missieri kull fejn mor jiġri warajja. Anka l-Amerika u anka l-Ingilterra. Halleluja. Xaġa interessanti. Marija hawnhekk rajt xi ħaġa li qatt ma rajta qabel. Marija kellha fidi li Ġesu ħajamel il-miraklu. Ma saqsitux. Vera ma Ġesu Alla ma rax hemm bejn hemmhekk, ma tafx li dan mhux iż-żmien tiegħi. Jiġifieri Ġesu ma xtaqax li tidħol fin-nofs dak il-ħin. Għamela ċara. Imma l-fidi ta' Marija għanqlet lil Ġesu biex jgħin lil dawk il-koppji li għandhom tieġ biex ma jkissru żwieġ, ma żwieġ tagħhom, it-tieġ tagħhom, bla Maltija, skużani l-espressjoni, ma jitfottix, jaqgħu ċaċċaj qudiem in-nies. Ħanejkom xi ħaġa. Xi kultant innota jiena anka ġej nara fil-mara tiegħi u anka nara f'ommi u nies oħra u ommi oħra. Għalihom infushom ma jkollhomx fidi, imma l-iliedhom ikollhom il-fidi. Marija kellha l-fidi f'bina li bina kapaċi u ħajjagħmel dan il-miraklu. Ħalleluja, kemm importanti l-irwol tal-om. Li Alla tal id-dinja għax ir-rwol tal-om wara kollox huwa don minn Alla. Nisa, ommijiet, ejnu lilkom, kabru lilkom, billi tistqarru fuqhom kliem ta' ħajja, għad tgħidulhom inti ma ħatiswa xejn, inti ma inti tajjeb għal xejn, inti kull ma tagħmel kisru, inti dejjem inti l-għar wieħed, għad tgħidulhom dan il-kliem lilkom. Dejjem jgħidu fuqhom kliem ta' ħajja, ta' kuraġġ. Halleluja. Il-aġir ta' Marija fil-Bibja tgħidlek li ġabet glorja lil Alla. Xi ħaġa interessanti, bħala qed titkellem, Marija qatt ma fittxet li jkollha glorja. Qatt ma fittxet lil xi ħadd ara ibni qed biżi bħalissa ejja għandha ħantollu ħanaqralek il-grazzajin. Qatt ma mleta Marija dik. Mill-lat spiritwali dak huwa dottrina tajba u sana. Ma mill-lat naturali xi ħaġa interessanti hija anka ommi jekk inkun hemm jiena mhux fuqha titkellem fuqi. L-om, jiġifieri għalhekk kemm ipinġuha ħażina l-Kattolċi l-Marija, il-Marija jġibuha qisha Marija tikkompeti mal-attenzjoni tal-bina. Falsità made in Rome. Marija qatt ma riedet tipprova jkollha xi tip ta' attenzjoni jew glorja, number one kienet mara talla u l-ebda massaġġier qatt ma prova jġib glorja lilu nnifsu. U number two bħala om, kull om trid l-attenzjoni fuq bina, mhux fuqha.
Grazzi Ġesu. Ma tinsaqat l-ulieda, għal-kem fil-Bibja fi ktib ta' Eżajja dejlek, anka jekk l-om tinsa l-ulieda. Jiena ma ninsik qatt jgħid il-mulej. Imma qed jgħidha dik l-espressjoni, mhux għax xi ħaġa normali li l-om tinsa l-ulieda. Hija xi totalment verament tkun imtekka waħda nobis miskina biex insal l-ulieda, għax verament tkun eċċezzjoni tal-eċċezzjonijiet biex l-om tinsa l-ulieda. U għalet jgħidlek daqs kemm hija eċċezzjoni tal-eċċezzjonijiet. Imma jekk ikun hemm xi eċċezzjoni fuq l-eċċezzjonijiet, anke jiena laqqas ma ninsik. Halleluja. Amen. U hemmhekk aħna wkoll naraw stampa oħra tal-imħabba kbira tremenda li ma taqaf qatt tal-Missir. Li fih bħalma tallimna hemm ir-wol femminili u hemm maskili, hemm ir-wol ta' missier u hemm il-wol tal-om. Halleluja. Illum. Grazzi mulej. Nixin nitlob għalikom għall-omijiet. Number 1 nixin nitlob, qabel kollox, għal dawk li dejli pastor, praise and worship team, would you please come? Dejli pastor, jien għandi weġġat li saru fil-ħajatej minn ħabb ommi. Għamliti daw l-weġġat ommi. U għatem weġġat sallu minn ġurnata li għadek ġor f'ħajtek, ħanirkom aħwa. Meta jina darba smaj storja f'Malta, ta' mux fil-ġungla. Tfal jaraw il-lommom bil-boyfriend wieħed kull jum differenti deħlin uħirġin u jisimuħ sejjes li mandiġ għalfejn idħol f'diskrizzjoni. Dak kif ħajdu dak il-tfal jasra. Meta jina naf storja jien personali li kienet tibat il-lieda jisirqu mill-grocer. Mux tab se jisiru kriminali u jmorru l-ħabs u jispiċċaw wieħed minnhom jitallaq. Jekk minn ommhom dejjem raw ħażen. U jkunu nies imweġġa. U jekk inti llum jagħtaw, nixtieq nitlob għalik. Għax Ispiritu Santu jixtieq jfejjaqlek qalbek. Ejja nbaxxi rasna ħwa. Halleluja. Fi ktib ta' Efesin kapitlu 6 vers 2. L-iskrittura tgħidilna tfal obdu lill-ġenituri tagħkom, lill-ommok u lill-missierek. Ma tistax tgħid jiena nħobb il-missier iktar, jew jiena nirrispetta l-missier iktar. Tirrispetthom it-tnejn indaqs u tħobbhom it-tnejn indaqs. U intom ġenituri, u speċjalment ommijiet, tħallux li tfal jitilgħu f'kompetizzjoni ta' attenzjoni li jħossuhom li inti tħobb wieħed iktar mill-ieħor, jew waħda iktar mill-oħra. Tagħmlu xejn, għax inti inti li tagħti l-ħajja. Int dik li tagħti l-ħajja. Iżra l-ħajja fil-wiedek. Iżra l-ħajja fl-ulied tal-Knisja. Halleluja. Jekk kien l-għom jgħanti għadaw, jew jataw, speċjalment inti mara, u għom. U taħta għandek luġiħ fil-ħajja tijak u tgħid li pastor jien għandi bżonn il-fejqan minħabba weġġat li ommi stess ikkawżat li. Olli dejk, għaw xi ħadd għandi bżonn il-fejqan. Grazzi mule għaw xi ħadd. Għaw min ommu abbandonatu. Tfal. Mother's Day tkun memorja qarsa. Pero ħanidkom aħwa, dawk li intom ġejtu mweġġajn minn omkom. L-Ispiritu Santu llum ħanitlob għalik u inti titlob ukoll biex idawwar dik il-memorja qarsa u tibda tħares lejn ommok blajnejn ta' Kristu tal-ħniena biex tilqħaqa biex dik ommok li żbaljat miegħek inti tkun bħal Mosè għalija, is-Salvatur. Kun bħal Kristu għalija. U mhux faċli. Mhux faċli inti tkun imweġġa minn ommok. Però l-mulej irid idawwar is-sitwazzjoni u li mħabba li naqset fil-ħajja tiegħek li forsi ġiet li ma ġietx mogħtija lilek minn ommok, li
mulej illum idewwilek qalbek u jfejjaqlek l-ġieħ ta' qalbek. U l-ommok illum il-qudiem bimħabba divina titħassara u titlob għalija. ħafna minn nies li huma li jweġġaw il-uliedhom hemm ċans kbir u ħafna drabi hekk hu. Ommhom jew missierhom weġġawhom. Nies li jweġġaw lil ħadd ieħor huma ħafna drabi nies li ġew mweġġa' minn ħadd ieħor. U għalhekk il-mulej jara l-affarijiet differenti għax inti forsi ommok tara mostru. Imma bħalma darba smajt, storja vera di. Raġel tela kriminali jisawwat il-martu, jisawwat il-uliedu, jabbużhom. Imma qatt mhu ġustifikat u dak li ħaqqu għandu jieħdu. Imma għaliex? Meta sab il-Kristu u il-mulej beda jbiddilu ħajtu, għalkemm sfortunatament tela anka fil-Knisja da. Tela fil-Knisja ja u meta żewweġ jabbuża lill-martu jabbuża lill-uliedu. U jwerwirhom. Taf xi skoprew? Li l-istess li kien jagħmel lill-uliedu huwa eżatt li missieru kien jagħmel lilu. Allura mbagħad għalhekk imbagħad tibda tħenn għax tara l-affarijiet minn perspettiva kif jarhom Alla. Għalhekk Alla ma tantx jaġġel meta jiġġudika. Iwa pastor, għax veġġani dak. U verament għandi aptit nixtiequ li jmut jew nixtiequ li jmur il-ħabs. Sena ftit. Ikkonsidrajt li forsi dal-bniedem li weġġa lilek jew dil-mara li weġġa kienet istess abbużata u mweġġa. Illum inti fortunat jekk teżisti il-kelma fortunat li qed tisma' dal-Vanġelu u għandek ċans tfiq. Forsi ommok qatt ma kellha ċans tfiq midet bloġie. Jew għadha tkarkar sal-lum bloġie. Mhix faċli. Ma aħna naqdu Alla ta' kbir. Mimliħnina u li jaf kollox. Jaf kollox. Daw kollha li għandkom qalbkom imweġġa. Nitlob għalikom issa stess. Poġġi jdek fuq qalbek. Għal dawk li intom kontu mweġġa minn ommok speċjalment. Ommok abbandonatek. Ommok abbużatek. Ommok għajritek. U probabbli l-istess għamlu l-ġenituri tagħha lill-ommok. U milli kella tatek. U għalhekk itlob il-mulejja tik il-grazzja tħares lejha issa bħala vittma milli bħala mostru. Ħanitolbu għall-om tiegħek jekk għadha ħajja ovvjament, però ħanitlob għalik għal-fejqan. Poġġi jdek fuq qalbek, missi qaddis. Inti taf il-qlub kollha li huma mweġġa mulejjaw minħabba forsi nuqqas ta' maħabba li din l-om ma tatx il dan it-tifel jew din it-tifla. Int biss mulej Ġesu taf il-weġġat tal-qlub. Il-ġrieħi li twettqu fil-qalb ta' dak it-tifel, ta' dak it-tifla. Spiritu Santu miss dak il-qalb issa stess. Aqla l-ġieħ minn dak il-qalb. Ħen mulej għal dak it-tifel u għal dak it-tifla li kienu abbandonati, abbużati. Sew jekkux bil-sin jew bil-idej. Spiritu Santu miss dik il-qalb issa stess u fejjaq dik il-qalb. Dewwi dik il-qalb ta' uġieħ mulej f'dak it-tifel, f'dak it-tifla. Iċċirkonda dik il-qalb mulej bil-imħabba tiegħek u ġib fejqan. Wholeness f'dik il-qalb mulej. Dik l-om li abbużat jew abbandonat il-ulieda. L-istess għamlu lila il-ġenituri. L-istess għamlu lila ta' madwara mulej. U għalhekk mulej nitolbok tagħti il-grazzja lil dawn l-aħwa li kienu mweġġa minn xi jom. Għatihom il-grazzja jaħfru verament minn qalbhom. U jikkonsidrawha bħala grazzja kbira lillum. Qed tagħtihom iċ-ċans jisimgħu il-grazzja tiegħek bil-grazzja u l-imħabba tiegħek. U bil-fejqan tiegħek fejjaq dik il-qalb fl-isem glorjus ta' Ġesu Kristu.
aħfer il dik il-lom li weġġatek jew abbandonatek. Ek kienet taf, ma kienx taf aħjar. U l-mulej għatihom nitolbok grazzja biex iħarsu lej dik l-om bajnej taħnina għax stess kienet vittma ta' ċirkostanzi wkoll. F'isem Ġesu Kristu, dik l-om tiġi maħfura. U jak dik l-om ma daħajja mulej, għati l-grazzja u s-saxħa lil dawn in-nies, lil dak il-ġuvni, lil dak il-raġel, lil dik it-tfajla, lil dik il-mara. Għati l-grazzja li jaħfru minn qalbhom u jberku lil-ommhom illum. Jberkuha. U jekk għada ħajja lil-lum fil-Mother's Day, morru jarawa, janquha bimħabba ta' Kristu. Għax anka hi għandha bżonn il-fejqan tiegħek mulej. Jekk hawn illum om li qiegħda hawnhekk li kienet abbużata, mweġġa minn omma jew missiera jew minn omma speċjalment. Mulej qaddis, miss il dik il-mara, miss il dik il-om. Fej ila qalba mulej. Ħenna li ja Ġesu. Għawom partikolari li jattikpili l-ulidek. Taqtax qalbek jgħid il-mulej. Jina smajt it-talb tijak. U jina ġbart il-biki tijak. U nos kull dema ta' attra ta' dema li jintik pejt. U li ulidek u ma fidejja. U ma nħallihom jintilfu u jitġarfu għax it-talb tijak tela qudiem it-tron tal-grazzja tijaj. Halleluja. Dawk l-ommijiet kollha sa stess li intom preżenti nitolbukom toħorġu hawnhekk quddiem. Ommijiet kollha, come on. All mothers come forward.